soddisfazione con li il-ġem okkażjoni tatna dil okkażjoni kif qal-Mario ftit qabel biex nagħmlu ftit riflessjonijiet. Naħseb illi id-diskussjoni li qiegħda tiżvolġi bħalissa xprunata anki mit-titolu ta' dan l-exchange li għandna dal-għodu hija ta' importanza kbira l-pajjiżna għal ħafna raġunijiet. Meta nitkellmu fuq edukazzjoni vokazzjonali llum anki fil-pajjiżi f'ħafna pajjiżi Ewropew qed iżidu magħha wkoll l-edukazzjoni professjonali, mhijiex biss vokazzjonali imma wkoll professjonali. Huwa veru li l-erf tal-id huwa importanti, imma aħna inħossu li l-erf tal-moħħ li juża l-id huwa ugwalment importanti. Anki f'pajjiżna naħseb illum l-edukazzjoni vokazzjonali mhix tingħata il-viżibilità u l-apprezzament illi wieħed jistenna għall-iżvilupp il-kbar illi saru f'dan il-qasam. Fl-2009, kif ħafna minnkom jafu, inħoloq dak li illum nsejħulu anki il-qafas nazzjonali tal-kwalifik. Jiena kont minn quddiem illi qed nixpruna dak il-proċess. U nemmen illi dak il-proċess dak iż-żmien għavoli għadna ma wasalniex biex natu il-parità ta' stima lejn il-kwalifiki illi joħorġu mill-istituzzjoni differenti. Veru li l-qafas tal-kwalifiki tal il-kwalifika dak li nsejħulu parità ta' stima, imma di l-parità ta' stima fil-prattika qiegħda hemmhekk jew mhix hemmhekk, fimnija jew ma fimnijiex. Ta' min jgħid illi s-suċċess illi għandu dan il-kulleġġ, anke mit-tracer study li għamilna fuq is-sena li għaddiet wera biċ-ċar illi il-livell ta' relevanza tal-kwalifiki tal-MCAST mad-dinja tax-xogħol huwa għoli ħafna. Huwa ta' 92%. Jiġifieri min daħal hawnhekk biex imur hairdresser, mar hairdresser. Min daħal hawnhekk għal IT, mar għal IT. Min daħal hawnhekk għal inġinerija, mar u sab xogħol fl-inġinerija mekkanika, elettrika, etc. Bżonn illi biex tifhem eżattament il-pożizzjoni tal-istudent, biex tifhem eżatt il-pożizzjoni tal-għallim, hemm bżonn illi titħallat magħhom kemm jista' jkun. Billi ngħid, illi hemm fejn jidħlu r-riżorsi. Aħna wieħed minn dawk il-pajjiżi illi ninvestu ħafna fl-edukazzjoni. Meta tikkompara aħna ma' pajjiżi oħra barranin, Malta l-investment in education as a percentage tal-GDP huwa għoli ferm, huwa 5.2-5.3%, mentri l-ogħla fl-Unjoni Ewropea hija 4.6.